It-2-26 ta' Settembru ma kienx biss il-bidu ta' esperjenza ġdida l-istudenti. Dan hekk kif 68 rekluta bdew it-taħriġ tagħhom mal-Forzi Armati ta' Malta. Kmien it-tnejn filgħodu saret l-attendenza filwaqt li mbagħad ir-rekluti ġodda tpoġġew f'ringiela waħda skont it-tul. Dan witta triq biex jibdew l-ewwel sigħat ta' taħriġ biex għada pitada ikunu jistgħu jservu lil pajjiżna, kif spjegat it-tieni logutenent Ajona Muscat. Jittieħdu fi skwadri relattivi tagħhom, isiru parti mill-membri ta' training school ovvjament, u mbagħad jibdew jitgħallmu bażikament x'għandhom bżonn tul dawn it-18 il-ġimgħa li ġejjin biex isiru soldati finalment. Muscat li hija wkoll parti mill-iskola tat-taħriġ fih dan il-Forzi Armati ta' Malta, fissret kif waqt it-taħriġ ir-rekluti se jinbidlu minn membri tas-soċjetà ċivili għal membri tas-soċjetà militari. Tul dawn it-18 il-ġimgħa huma se jkunu qegħdin jitħarġu f'aspetti differenti militari u ħajkunu qegħdin jingħataw l-għodda biex fl-aħħar meta jkunu saru soldati jkunu jistgħu jintbagħtu fil-units rispettivi u differenti skont l-eżiġenza. Waqt li attendejna l-ewwel mumenti ta' dawn ir-rekluti ġodda, staqsejna wkoll fuq xiex ikun iffukat it-taħriġ tagħhom. L-aspett fiżiku jieħu l-prijorità. Huwa l-ewwel għadba ħanejdu hekk sabiex inti tkun kapaċi tagħmel affarijiet oħrajn taħt pressure ta' ħin, taħt pressure ta' sitwazzjonijiet li jistgħu jkunu diffiċli. Jiġifieri bażikament bla dubju ta' xejn huwa l-taħriġ fiżiku l-ewwel li jingħata l-ewwel spinta. Minn hemm l-attenzjoni ddur fuq id-drill fejn id-dixxiplina tal-individwu tikber sew. Imbagħad isir taħriġ fuq armi u kif ukoll fuq kif jinqraw il-mapep u taħriġ tal-vuċi għal fuq ir-radju. Minkejja ċ-ċokon ta' pajjiżna, Muscat irrimarkat li l-bżonn ta' iktar soldati jieqpa dejjem hemm. Il-units diversi u x-xogħlijiet tas-soldati huma vasti ħafna, ġifieri mhux kull soldat illi ħajjigradwa wara 18 il-ġimgħa millum ħajkun qed jagħmel l-istess ħaġa, ġifieri l-eżiġenzi huma differenti ħafna.